kalaq 60 u snitħossu ftit ibsin u minn hemm għalkemm anzjan ċaqlaq ftit dawk is-saqajn. Jek trid tagħmel kemm trid u ħallik minn dak il-qrid tiċċassax u ma tarax ejja tħossok ta' 18. Ċentru Malta dana insommu ferma attraenti, riżultat soddisfaċenti u n-nies kollha wkoll kuntenti. Kien jibdom dwar il-programma u mal-użla tal-ventana. ġimgħa nowmu mmorru ħalli l-ġogħi fis-sinħollu mixi nagħmlu wkoll fil-ftuħ biex kien tħossok tieħu r-ruħ. U l-kitarra trid titgħallem fis-sinsejħu lilli muallim jekk taħseb li intonat tista' tkanta kemm stonat. Ġlura ma tmux bħal-granġ, xalja flok naħdmu bil-ganġ, xi biċċarti anke nagħmlu u sfina l-kol nitgħamu. Dan iċ-ċentru Malta dana